Itkabbiru l-ħolqien tal-impjiegi, l-integrazzjoni fih dan iż-żona euro, il-protezzjoni tal-konfini u l-politika marittima. Dawn huma wħud mill-prijoritajiet tal-Presidenza Griega tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Fi dialogu pubbliku organizzat mill-MUSEC, il-Malta EU Steering and Action Committee dwar il-Presidenza Griega tal-Kunsill ħareġ biċ-ċar kif din il-Presidenza se tkun qed tindirizza l-isfidi tan-nofsinhar tal-Ewropa, inkluż ta' Malta. Din is-sena meqjusa bħala waħda Mediterranja se tagħti l-Presidenza lil Greċja u lill-Italja għall-ewwel u t-tieni nofs ta' din is-sena rispettivament. Fost l-oħrajn fi dialogu pparteċipaw il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella, il-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli u l-Ambaxxatur tal-Greċja għal Malta Alexandros Rallis. Il-Ministru George Vella qal li bil-Presidenza tal-Greċja u l-Italja l-kwistjoni tal-immigrazzjoni illegali għandha tkun indirizzata b'mod iktar effettiv. Qal ukoll li l-aġenda tal-Presidenza Griega qed tagħmel enfasi fuq it-tkabbir ekonomiku, il-ħolqien tax-xogħol u l-politika marittima. Ħabbar ukoll it-twaqqif tal-grupp għal pajjiżi tal-Mediterran fih dan il-Kunsill għall-Affarijiet Barranin fl-Unjoni Ewropea, bilan li dawn il-pajjiżi jikkoordinaw aħjar l-azzjonijiet tagħhom. Il-Ministru Dalli qalet li qed ħares il quddiem lejn il-Presidenza Griega biex tissaħħaħ id-dimensjoni soċjali tal-Unjoni Ewropea, b'mod partikolari fejn jidħlu l-impjiegi, l-inklużjoni soċjali u l-ugwaljanza bejn is-sessi. L-Ambaxxatur Alexandros Rallis ippreżenta l-prijoritajiet tal-Presidenza Griega u għamel enfasi fuq il-ħidma li saret u li se tkompli ssir bejn il-Greċja, l-Italja u Malta biex jiġu indirizzati l-isfidi u l-interessi komuni ta' dawn l-Istati membri. Id-dibattitu kien immexxi mill-kap tal-MUSEC Vanni Xwiereb li qal li wara l-kriżi li rajna fis-snin li għaddew, issa huwa l-mument li l-Unjoni Ewropea issaħħaħ l-għanijiet komuni u l-missjoni tagħha f'qalb u f'moħħ iċ-ċittadini.